Natu bidu billi nilqgħu fostna lis-saċerdoti nqumu bil-wieqfa u flimkien mal-kor ta' tfal inkantaw. Sbejħa ta' rebbija kewba tiddi fis-smewit f'sema safi ta' gżiritna fuq din l-art ta' tlet olit lejkin ħarsu meta jidlam ta' tama ta' slim għaliex inti l-om ħanina ta' ħajjitna bidu tmiem. O Marija, tama kbira, ta' joħra mal-mulej. Wassalni inti il-ġenna miegħek fidan ibnek il-feddej. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U Jeżis qegħdin niċċelebraw festa kbira. Il-festa ta' Marija, hija l-festa ta' kull wieħed u kull waħda minni, l-festa tal-umanità, il-festa tal-bnedmin. U bir-raġun nifirħu. Għax l-istorja se tispiċċa sewwa. Wasalna wasalna fl-istorja tagħna se tispiċċa sewwa. U Marija hija l-garanzija. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin. Billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
tas-sema, glorja l-Alla, floli tas-mewit. U paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Gloria l-Alla, floli tas-sema, gloria l-Alla, floli tas-mewit. Gloria l-Alla, floli tas-sema, gloria l-Alla, floli tas-mewit. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Intellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lil Verġni bla teba Marija Omm ibnek. Għamel li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema biex jistoqilna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju tal-Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema. Mara libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejja u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fit-tqala u bdiet tajjad bl-uġieħ tal-ħlas u dbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir minn lewn in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrum, u b'7 dijademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u weddabhom lill-art. U id-dragun marqat quddiem il-mara li kienet satilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel, li kien qed irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert u smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Flemintek is-Sultan fid-dawl tal-glorja. U liet is-Sultan jiġu jilqewk. Flemintek is-Sultana mżejna b'deb ta' Ofir. Isma' binti, ħares u għati widen. Insa l-niesek u l-dar missierek, ngħidu flimkien. Jixxenna is-Sultan għal ġmielek u għaxu sidek għatih qima. Ix-xebbiet jiġu bana ta' ferħ u għajat, jidħlu fil-palazz tas-Sultan, ngħidu flimkien. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet. L-ewwel fost dawk li raqdu. Għax jekk permezz ta' bniedem feċċet il-mewt, bi bniedem ieħor isseħħ il-qawmien mill-imwiet.
Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk ukoll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu. Wara dawk li huma ta' Kristu. Meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem. Meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier. Wara li jkun qered kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Kjoġobkom qumu bil-wifqa. Alleluja, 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 alleluja. Marija tellet fis-sema, jifirħu tajja kollha tal-anġli. Il-mulej ma'kom. Arej mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elizabetta. Malli Elizabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fiħdana u Elizabetta imtliet bl-Ispiritu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li Sidi tiġi għandi? Għaxara malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, tarbija qabżet u tqanqlet bil-fer fiħdani. Iva, ħinja dik li emnet li seħ kull ma tqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruj tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Eħnina tiegħu tinferex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xeret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u qolla li ċkejknin. Mela b'kull ġejt il-minu bil-ġoħ u l-onja bagħathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin niċċelebraw għal-lejla. Festa kbira lil mara kbira għax kienet sempliċi. U kif kulħadd jaf, il-lejla xtaqna li din il-mara ħarġet fil-bieb. U ma ħarġitx fil-bieb. Imma jew nieħdu li nistgħu anke minn din il-ġrajja. Ejju nħallu lil Alla jkellimna permezz tal-istorja, permezz ta' dak li jiġri fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Min jaf jekk il-mulej u x'qiegħed jistedinna l-lejla lil kull wieħed u lil kull waħda minna li tant inħobbu lil Santa Marija.
biex impoġġuha fil-bib ta' darna. Diġà għal ħafna minna tinsab fuq in-naħa ta' barra tad-dar. Imma jistax ikun ukoll li Santa Marija trid tkun fuq in-naħa ta' ġewwa tal-bieb tad-dar. Ma tkunx idea ħażina jekk impoġġu ritratt jew statwa jew santa li tfakkarna f'din il-ġrajja kbira. Għaliex? Għax Marija tassew hija l-bieb. Marija hija l-bieb. Marija hija l-bieb li minnu daħal Alla fid-dinja. Permezz tal-inkarnazzjoni, Ġesu seta' jsir bniedem permezz ta' dan il-bieb, permezz ta' Marija. U aħna nistgħu mmorru għand Ġesu permezz ta' dan il-bieb, permezz ta' Marija. Allura tagħmel sens li npoġġu lil Santa Marija fil-bieb ta' darna. Tkun sabiħa jekk noħorġuha fil-bieb tal-katedral. Xena u emozzjoni eċċezzjonali li tgħixhom ftit drabi fil-ħajja. Tkun sabiħa wkoll biex ma ngħidx tkun isbaħ jekk impoġġuha fil-bieb ta' djarna. Fil-bieb, propju fil-bieb. U poġġiha fil-bieb l-iktar li tgħaddi minnu, fil-bieb tal-garax. Għaliex? Għax aħna npoġġu lil Santa Marija fil-bieb, mhux sempliċement biex ikollna santa oħra ma' dawk li għandna u forsi ma taqbilx mal-kwadri li għandna fis-salott. Forsi diġà rridu nagħmlu sforz għal uħud minna biex impoġġu immaġni sagra fid-dar tagħna, imma proprju fil-bieb. Fiex ifakkarna l-bieb? Il-bieb ifakkarna f'dak li hemm ġewwa. U l-bieb huwa l-boundary, il-konfini bejn ġewwa u barra. Il-bieb ifakkarna li aħna lil Marija rriduha ġewwa. Rriduha ġewwa, imma ta' veru ġewwa. Ġewwa d-dar. Irriflettu ftit. Ejjew ftit miegħi. Il-bieb huwa simbolu, sinjal ta' dak li għalaq aw ġew il-qalb. Mill-bieb il-barra, mill-persuna tiegħi il-barra. Santa ta' Santa Marija fil-bieb tfakkarni li ġewwa irid ikolli lila biex ikun jista' jidħol Alla. U kejf? Interessanti, għax l-Iskrittura tgħinna, l-Vanġelu jgħinna. Il-ġrajja ta' qabel dejn li smajna llum turina kif l-anġlu, interessanti l-kliem ta' Salluqa, dan l-anġlu daħal għanda mill-bieb, daħal għanda, l-anġlu daħal għanda mill-bieb, fin-normalità tal-ħajja. U Marija tilqgħu fil-bieb, tilqgħu fid-dar, tilqgħu fil-kamra ta' ġewwa, tilqgħu fil-qalb tagħha. Xi ġifieri tilqa' lil Marija mill-bieb il-ġewwa. Xi ġifieri jkollok lil Santa Marija fil-kamra ta' ġewwa. Tħares ġewwa. Tħalli l-kelma talla kif għamlet hi iddawwallek ħajtek. Iddawwallek il-qalb tiegħek ġewwa, mhux barra. Jien barra nista' nġib ruħi b'elf mod hawn li bes sabiħ u xekk. Anke lil biss iġibek mingħajr ma trid li tirrispetta, imma ġew xaw. Hemm ġew x'hemm ġewwa fil-qalb. L-anġlu daħal għandha. Il-kelma talla daħlet għandha u Marija ħallita tidħol u qaltilha ħajkun minni skont kelmtek. Ħajsir hawn ġewwa, hawn ġew. Fis-satra ta' dari, fis-satra tal-kamra tiegħi ta' ġewwa, fis-satra tal-qalb tiegħi ħajsir hemm ġew dak li trid int. L-anġlu daħal għandha u ħareġ minn għandha jgħidilna l-Vanġelu. Ħareġ minn għandha.
Santa Marija ġewwa fil-kamra tagħna ġewwa. Ifisser li fid-dar ikun hemm momenti illi fihom niddedikaw l-enerġija tagħna biex niltaqgħu ma' Alla fit-talb. Jekk jiena nistaqsi kemm tkun ħaġa sabiħa illi kieku nieħdu l-okkażjoni ta' festa biex nerġgħu nirkupraw ċertu rigali, doni, ma ngħidulhomx tradizzjonijiet. Rigali, doni li ħallewna mis-sirjietna u li m'għandniex iktar ħin għalihom. Il-mument tat-talba tar-Rożarju l-familja flimkien. Marija fid-dar, Marija fuq in-naħa ta' ġewwa tal-bieb. Sabiħa Marija fuq in-naħa ta' barra. Kemm tkun iktar vera fuq in-naħa ta' ġewwa. Il-Quddisa tal-Ħadd, l-Ewkaristija. Il-Papa Giovanni Paolo II jiddeskrivi lil Marija tirċievi l-Ewkaristija. Dan il-Papa li għamel diskors propju minn hawnhekk. Marija tirċievi l-Ewkaristija. Marija tirċievi lil Ġesu l-Ewkaristija ta' kull nhar ta' Ħadd. Din tfisser Marija in-naħa ta' ġewwa tal-bieb. Hekk tagħmel sens li Marija tkun ukoll fuq in-naħa ta' barra. Il-Vanġelu jkompli jgħinna. Ma nafx hekk kienu tajtux illum. F'dak iż-żmien Marija telqet lejn il-għoljiet. Daħlet għand Zakkarija jgħidilna l-Vanġelu. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elisabetta. U allura Marija toħroġ mill-bieb tad-dar tagħha. Issa li kienet mimlija bil-kelma u tidħol minn bieb ieħor, il-bieb tal-proxmu. Il-bieb ta' Elisabetta. Il-bieb ta' persuna li kienet fil-bżonn. Kif ngħadduh dak il-bieb? Aħna nistgħu ngħadduh b'elf mod. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elisabetta. Kif ngħadduh dak il-bieb? Nista' ngħaddi l-bieb li jagħti mid-dar tiegħi għad-djar l-oħra billi nikkritika, billi nfesfes, billi naqla mala fama, billi ngħir. B'elf mod ieħor. Imma nista' ngħaddi dak il-bieb ukoll billi kolli interess fil-persuni li jgħixu fid-dar l-oħra. Billi nħobb il-persuni li jgħixu fid-dar l-oħra. Billi naqdin il-persuni li jgħixu fid-dar l-oħra. Billi nisma'. Kemm għandha x'tallimna Marija fil-bieb? Għax Marija hija l-bieb. Imma Marija hija l-bieb illi mhux biss jidħol minnu Ġesu. Ġesu isir bniedem għax għadda mill-bieb tal-ġuf ta' Marija. Imma Marija hija l-bieb ukoll li permezz tiegħu aħna insiru ħaġa waħda ma' Ġesu. Dik l-espressjoni qawwija li tagħmel fit-tiġ ta' Kana. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Min se jiġi ħdejja, min se jħabbat il-bieb tiegħi, min se jistaqsi lili, min se jitlob lili, min se jasal sa għandi, jien se ngħidlu ħaġa waħda, sempliċi, diska waħda. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Morru għand Ġesu. Kemm tagħmel sens il-ħajja tagħna meta mmorru għand Ġesu. Kif għamlet sens il-ħajja tagħha. M'għandniex il-ħin li noqogħdu nirriflettu fuq l-episodji tal-ħajja ta' Marija kollha kemm huma. Imma huma l-episodji ta' ħajjitna. Tinqabad tqila bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Skandlu. Kulħadd ipatpat is-soċjetà, kulħadd jgħid, kulħadd iparla fuqha. Qatt m'għaddejna minn sitwazzjoni simili li nħossuna ittargetjati mill-oħrajn. Forsi malafamati mill-oħrajn. Qatt ħassejna li nfusna bħal Marija. Kif tgħixha Marija? Din id-disgrazzja biddilha fi grazzja. Interessanti.
Kella nkwiet ma' Giuseppi u żgur li kella. Ftehmu f'kollox ju Giuseppe u żgur li le. Ma x'qaltu lil Giuseppi. Issa daqshekk inqattaw il-karti. X'qaltu lil Giuseppi. Hekk Marija tkun tassew mhux biss fil-bieb, imma n-naħħa ta' ġewwa tad-dar u n-naħħa ta' barra tad-dar. X'tagħmel Marija, x'jagħmlu Giuseppi? Il-mulej kif iħares lejha s-sitwazzjoni tagħna. Mhux kif inħarsu lejha aħna biss bid-diskorsi tagħna, bil-paroli tagħna, forsi kultant bir-rabja tagħna, imma hu kif iħares lejha s-sitwazzjoni. U bil-mod il-mod inkunu tilejn is-sema magħha. Il-bniedem jitla s-sema mhux fl-aħħar meta jmuta. Marija telet is-sema mhux fl-aħħar mument hekk switch faqqa switch xi magic tagħlem mhux hekk. Imma Marija il-ħajja tagħha kollha kienet bil-mod il-mod progressivament tiela lejn is-sema. Għaliex? Għax il-moħħ tagħha qiegħed isir ħaġa waħda mal-moħħ ta' Alla. Il-qalb tagħha qiegħda ssir ħaġa waħda mal-moħħ ta' Alla. U hekk ukoll jien u inti msejħin biex nitelgħu is-sema minn hawn mill-lum. L-uman tagħna, l-umanità tagħna hija destinata li tiġi assorbita, assunta, assumed fiex, fid-divinità. Għalhekk maħluq il-bniedem. Ejju nibdew ngħixu mill-lum. Marija fil-bieb. Marija hija l-bieb. Għaliex permezz tagħha Alla jsir bniedem. Marija hija l-bieb. Għax permezz tagħha il-bniedem isir Alla, jidħol fid-dimensjoni divina. Jew nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen falla wieħed. Missier jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu. Iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull sbien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika li stqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet li stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej Alla tagħna, inti għażiltna u ippredestinajtna biex inkunu qaddisa u bla teba' quddiemek fl-imħabba. Ilqa talbna f'dan lej ta' Santa Marija. Aħna u naraw fija bħal f'mera dak li nixtiequ u nittamaw li nkunu fil-Knisja u fid-dinja. Għall-Knisja kollha sabiex bħal Marija tkun l-arusa ta' Kristu li tagħżel għalija l-istess xorti tiegħu u waqt li timxi fuq il-passi tiegħu fid-dinja tasal fis-saltna tas-sema fil-ħajja ta' dejjem ma' Kristu rebbieħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-bnedmin kollha sabiex iħarsu lejn il-ħajja ta' dejjem bħala il-milja tal-ħajja li għalija aħna msejħin fi Kristu u li llum narawha tiddi f'Marija li ssieħbet ma' Ġesu bħala dixxiepli tiegħu f'din il-ħajja u rrebbija miegħu fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina sabiex aħna nikkontemplaw lil Marija li tuħu sem fil-milja tal-ħajja ta' dejjem fil-qawmien mill-imwiet fi Kristu, ngħixu ħajja qaddisa fuq l-art,
sa ma naslu li ngawdu l-qawmien mill-imwiet fi Kristu. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej għal pajjiżna li llum jiċċelebra l-Santa Marija bħala patruna ewlenija tal-Gżejjer Maltin, sabiex bħala nkunu mera ta' ħajja qaddisa u fostna isaltnu l-ġustizzja, is-sliem u r-rispett lejn il-ħajja tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mument ta' skiet qasir ħafna. Kull wieħed u kull waħda minna jagħmel talba għal xi ħadd li jaħseb li għaddej minn tbatija bħalissa fi skiet. Mulej Alla, nitolbuk tatina l-grazzja li kif aħna narfuk, inħobbuk u nadurawk f'din il-ħajja, naslu li narawk wiċċ fil-ħajja ta' dejjem flimkien ma' Marija, bi Kristu Sidna. Amen. Sema kahlan kolutija ixxerret bil-kotra l-barkit Sultana tal-paċi Marija Reġina tal-art u smewit min qlubna jitir lejn is-sema dan talbna jifuq tant ħerqan tawlidek l-aslub biex tkun ummhom ta' poplu l-għalik tant taċċan. Saltan fuqna qaddisa tempju ħaj ta' paċi u sliem fihem jammar Kristu ibnek dan dejjem ma jgħibx ma' żmien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Titla' quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel li l-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Omm Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u xbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fija. U bekk saret xbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għalina l-poplu tiegħek fil-mixja tagħna fuq l-art. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja, Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u
u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Addis, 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 il-mulej għala tal-eżerċti, Ismew itular mill-lija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Inbirek minġer fi semi mulej. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tat-tnubit. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawr tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Flimkien. Flimkien. Danu il-ħaruf ta' Alla, Iben Marija. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejq. Sellem staħba f'nofsa wissu l-ħaraġ ta' xemx li tit Nil quddiem ix-xemx kaħlana ċeda l-kopol ta' smewit Ibqa' jiddi xemx sabiħa tagħna jilma' sema f'dawl għajnejk kun għal din l-art li tħobbok tama frebħa mal-fettej għalek jisboq fik Marija ġmil awrura fi sejnik l-ola sina taw beċtana mant misirna jinħalli meta xemx tiżreġ setana mis-sajf Malti fl-isbaħju ftemu nipen biex mal
Fiskiet tal-qalb tagħna ngħidu grazzi lil Mulej li wassalna biex niċċelebraw dan il-jum tal-Eid tal-Assunta. Mulej Ġesu irċevejnik taħt is-saqaf tal-qalb tagħna. Inti xrara tal-eternità ġewwa fina. Għatina l-grazzja li nuru ta' bil-ħaq minn aħna. Bnedmin li qegħdin nimbnew fil-ħajja li ma tintemm qatt. Għatina l-kila u l-kuraġġ biex inħobbu dejjem u lil kulħadd. Għamel li l-qalb tagħna ma titrabat qatt ma dak li jgħaddi. Imma nibqgħu bħarsitna lejn is-sema fejn hemmhekk hemm l-isbaħ l-aqwa u l-aħjar li għadu ġej għal kull wieħed minna. Glorja lil Missier u lil Liben u lill-Ispirtu Santu. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Tqarbilna Mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Għatina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema ħalli naslu fil-glorja tal-qawmina l-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. Ninsabu fit-tmiem ta' ċelebrazzjonijiet tal-festa għalmenu għam ġewwa l-katedral. Inħossni fid-milli ngħid grazzi lill-isqof tagħna Anton Tewma illi kien magħna mhux biss il-bieraħ u l-dalgħodu u l-lejla imma kien magħna anke f'dawn l-aħħar jiem fil-ħsieb u fit-talb tiegħu. Grazzi għaliex u rejtna li inti ta' bil-ħaq missier tagħna. Nestendi r-ratti l-ħaj lil-ħuti is-saċerdoti, lill-kunsill parrokjali, l-katekisti, is-San Kristan, il-volontiera, l-abbatini ta' dan il-katedral, kif ukoll is-Soċjetà Filarmonika Leone għas-sem tagħha sabiex anke fil-Beltana ikun hawn sinjal ta' festa f'dan il-jum mekkażis tal-Eid tal-Assunta. Nestendi r-ratti l-ħajr anke lil-kor, lil-Metju Sultana u lil-Antonella Portelli, lil-kor ta' tfal li janimaw din iċ-ċelebrazzjoni. Ma fuq kollox ngħid grazzi lill-istaff u l-kru ta' Radio Katedral illi jipprovdewna l-live streaming kif ukoll xandiriet diretti fuq l-istazzjon Shaken. Grazzi anke lid-direzzjoni ta' dan l-istazzjon illi xandru kważi l-momenti kollha tal-festa, inkluż din iċ-ċelebrazzjoni ta' bħalissa, għal daqstant insellem lil daw kollha partikolarment il-morda illi kienu maqudin magħna f'din it-talba tal-Ewkaristija f'dan il-jum tal-Eid tal-Assunta hawnhekk minn ġewwa l-Katedral ta' Djoċesi tagħna. Nitlobkom sabiex dak l-appell li għamilt f'kull quddiesa neħduh bis-serjetà. Illum inserta l-15 ta' Wissu għal-jum tal-Ħadd. Imma aħna kull nhar ta' Ħadd għalina huwa Eid, kull nhar ta' Ħadd għalina huwa Eid. U allura l-impenn tagħna biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Tafu intom illi dal-aħħar xhur minħabba l-pandemija bħal donna tlifna l-orjentament. L-Ewkaristija hija l-għajxien għal dik il-ħajja li ma tintemm qatt. U allura nieħdu dan l-impenn jekk aħna din naraw lill-Assunta f'dan il-ġmiel, f'dan iż-żbuħija, f'din il-ħajja li ma tintemm qatt, f'din il-ħajja li ma tintmex mit-taħsir tal-mewt, aħna wkoll għandna dan iċ-ċans billi kull nhar ta' Ħadd nirċievu l-Ewkaristija u npoġġu ġewwa fina xrara tal-eternità. Dan huwa appell li hemm bżonn ninġorruh fil-qalb tagħna kollna kemm aħna miż-żgħar sal-kbar u nħabbirku biex jibqa' fil-fond tal-familji tagħna sabiex il-jum tal-Ħadd ikun ta' bil-ħaq Eid u hekk ikellu verament tifsira speċjali Eid tal-Assunta fil-15 ta' Wissu u partikolarment Eid ta' Kristu fl-istaġun tar-rebbija. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tas-serata waqt illi nafdakom dejjem taħt il-ħarsien ta' Santa Marija. Viva Santa Marija! Grazzi Arċipriet, grazzi mill-qalb, grazzi lill-kapitlu, grazzi lill-saċerdoti, grazzi lill-Soċjetà Filarmonika Leone, grazzi lilkom il-koll għaliex minkejja d-diffikultajiet imma xorta waħda ċċelebrajna kif jixraq fis-sitwazzjoni li qegħdin fija din il-festa. Xtaqna li tkun ikbar, xtaqna li tkun aħjar. Imma żgur li l-Mulej
jixtieq li l-festa l-kbira kull wieħed u kull waħda minna nagħmluha fil-qalb. Fil-qalb dak li għadu kif qal l-arċipriet, fil-konverżjoni, fil-bidla tal-qalb il-mod il-mod. Ekku jiena nwietkom illi għada fil-ħoda l-ewwel ħaġa li nagħmel naqbad musmar u martell u nwaħħal xbija tal-Madonna fuq in-naħa ta' ġewwa tal-bieb fejn noqgħod. Kull wieħed u kull waħda minnkom, joġobkom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O Maria, wis graziosa, inti l'om li sied gloriosa, inti il-bint, inti la rusa, tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Maria, aħna nagħtuk